Is-saħħa tal-flus fil-bwiet ta' ċittadini membri ta' żona euro bħala medja hija ta' 108. F'disa pajjiżi Ewropej is-saħħa tal-flus hija iktar qawwija minn dik medja fiż-żona euro. F'pajjiżna iżda sitwazzjoni hija għal kollox differenti. Fil-fatt is-saħħa tal-flus fil-bwiet f'Malta hija ta' 83, 25% inqas minn kemm hija bħala medja fil-pajjiżi membri taż-żona euro. Huma biss 4 l-pajjiżi taż-żona euro fejn is-saħħa tal-flus fil-bwiet jinqas minn dik ta' pajjiżna. 2 minnhom huma l-Greċja u l-Portugal, żewġ pajjiżi illi qegħdin ħabtu wiċċhom ma' kriżijiet finanzjarji kbar. Il-pajjiżi l-oħra kollha Ewropej fejn is-saħħa tal-flus fil-bwiet jinqas minn dik ta' pajjiżna huma l-kol pajjiżi tal-Lvant tal-Ewropa. Il-pajjiż Ewropew fejn is-saħħa tal-flus fil-bwiet hija l-iktar qawwija huwa l-Lussemburgu. Is-saħħa tal-flus fil-but ta' ċittadin mill-Lussemburgu hija 3 darbiet iktar qawwija minn dik ta' ċittadin Malti. Ftit tal-jimilu, ir-riżulta li Malta għandha t-tieni l-ogħla rata ta' qol tal-ħajja fiż-żona euro u għandha wkoll l-ogħla kontijiet tad-dawl u l-ilma fl-Unjoni Ewropea.